Id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi il-Professur Kevin Akulina kellu tifħir għal mod kif il-Prim Ministru Joseph Muscat għarraf lill-pubbliku b'dak li kien għaddej kmieni tnejn filgħodu bl-aktar mod meqjus fil-Marsa. F'kummenti ma' The Malta Independent, il-Professur Akulina kkummenta wkoll dwar kif il-Kummissarju tal-Pulizija huwa projbit mill-liġi li jagħti dettalji u għalhekk għalxejn kien jindirizza l-midja. Dwar il-konferenza tal-aħbarijiet tal-Prim Ministru, il-Professur Akulina qal li l-Prim Ministru m'għamel xejn ħażin li indirizza l-konferenza tal-aħbarijiet biex jarraf lill-pubbliku li kienu ġew arrestati 10 persuni suspettati bil-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Il-Professur Akulina qal li l-Prim Ministru bl-ebda mod ma preġudika l-inkjesta maġisterjali jew ħoloq xi pressjoni żejda. Dan għal-fatt li l-Prim Ministru qatt attent għad-dettalji li ta' dwar dan il-każ. Sostna li l-Prim Ministru kellu l-obbligu li jaġġorna lill-poplu dwar it-tħassib tiegħu bla ma jippreġudika l-kors tal-ġustizzja. Dwar il-Kummissarju tal-Pulizija żied jgħid li huwa projbit mill-liġi li jagħti informazzjoni u kieku kien preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien joqgħod iwieġeb għall mistoqsijiet billi rrepeti li l-liġi ma tħallihx iwieġeb.